Morna Birkirkara fil-każin tal-banda Duke of Conizzone fejn bħalissa għaddej ix-xogħol fuq 3 presepji artistiċi, bambini u arti sagra marbuta maż-żminijiet tal-miliet. Tkellimna ma' Massimo Borg li ilu jaħdem diversi presepji għal bosta snin. Din il-wirja ilha ssir 5 snin u jiena dis-sena hija t-tieni sena li qed nagħmel il-presepju tiegħi hawnhekk. Dis-sena dan huwa l-presepju tiegħi, kif qed tarah għamiltu forma ta' C. In-nies ħajtlu ġo fih, kif ukoll imbagħad jistgħu jduru miegħu. Huwa magħmul mill-ġablow, ġips, u mbagħad żeba tisfumah, iġib il-ħxejjex tarmaħ bis-siġar u hekk. Dan ma taqqax biċċa sar fil-post. Orrajt, ikollok affarijiet bħal kmamar biċċa, imma da sar fil-post. Is-sodda tiegħu għamilta bil-pellets, biddejt mill-piet l-isfel u bqajtiela l fuq. Speċi jitkisser dan, mhux ħajjiżarma biex jerġa' jintuża għal snin ta' wara. Il-parti l-kbira tittamel il-grotta sewwa, tajta l-importanza għamilta fuq wara, għamilta miftuħa biex għanta jiġu bħal tfal żgħar tkun gawduta, għamiltlu l-ilma taħt il-ar. Meta jkollok presepju kbir tista' taħdem kif trid mhux bħal żgħar. Dal-pastura ninħolmu qed jiġbol l-ilma minn ġo xmara, fil-fatti qiegħed maħluq apposta għal din, u mbagħad nista' nużah għal xjeni oħrajn fil-presepju għal quddiem. Għandi 3 ġodda, jaħdimhom li Jesmond Mikallef minn Ħar Qormi, għandi wieħed jetaw dak tal-ilma, għandi ieħor jetaw hawnhekk bil-karru, u għandi ieħor għadu għandu qed jipponta lejn in-nattività għaġġej fuq dan il-pont qed jgħid il xi ħadd jitla' minn hemm isfel, speċi qed jipponta subaħ lejn in-nattività. Il-ġimgħa l-oħra lessejtlu ż-żeba u importanti li tħallih jinxef. U qed bħalissa qiegħed nisfuma. Nisfuma bl-akrilik biex inti toħroġ il-blat dejjem tipprova tagħmlu l-aħjar li tistgħu veru. Tkellimna ma' Andreas Muscat li kien qed jaħdem fuq presepju Malti. Presepju konsisti xenarji minn Malta fis-seklu 18. Għamilt riċerka personali fuq l-istil ta' ħajja, il-bies tan-nisa u karattri Malti fosthom jittieħdu minn pitturi bħal pereżempju xranz tal-familja Xranz u nirreplikawhom fil-pasturi, il-pasturi nagħmilhom jien ukoll magħmulin fit-tafal u nieħdu xenarji u minn Malta in ġenerali. Però nieħdu wkoll importanza minn Birkirkara, pereżempju d-dar tal-ġemp għandha il-gallerija tinsab fej il-Knisja ta' Sant'Annin ta' Birkirkara. Ma tantx tista' tidher daqshekk illum il-ġurnata peress bil-korrożjoni tat-temp iddeterjorat ħafna minnha, però sibt ritratti antiki u rreplikajta fil-presepju tiegħi. Pereżempju karattru ieħor huwa Vincenzo Borg Braret li kien wieħed mill-patriotti li mexxa kontra l-imblokk tal-Franċiżi u waqgħet il-battaljun ta' Birkirkara. Pastur tipiku għandek tal-onnella ovvjament. L-onnella kienet il-bies peress li n-nisa u anka irġiel kienu jridu jgħattu rashom, hija n-nisa kellhom l-onnella u kif ukoll iċ-ċulqana pereżempju.
il-kappella hija rikostruzzjoni tal-kappella ta' San Katal tinsab ġewwa r-Rabat. Bħalissa niksi id-djar biċ-ċangatura tista' tgħid li żjed xogħol li jħoddlok ħin u fl-aħħar toħroġ sodisfatt bl-effett li jidhru iċ-ċangatura per se biex tifforma l-bini wkoll. Il-kappella pereżempju trid issirilha l-iskultura fit-tafal jizdiet il-fondispizju, jisiru l-ġiġ ta' twieqi, ġol kappella wkoll ġejar tal bil-tifel jiprietka, il-prietka tal-miliet. Il-blat huwa magħmul minn ġiex tipi qisu ta' blat, għandna tip fejn huwa qisu gagazza biex niftehmu u għandna tip fejn il-blat jisu qoxra kif insibu fl-irdum. Ħafna nies jaħsbuh sufra, però fi ħafna xogħol u teknika biex jirnexxilna nħorġuh fil-ġeblu. Għal Matthew Bonnici hija l-ewwel esperjenza tiegħu li tella l-presepju f'dan il-każin. Is-sena oħra kont qed nara l-Massimo hekk jaħdmu presepji tagħhom u għad is-sena qed nipprova nagħmel wieħed. Qatt forsi naraw naqgħu insomma, u mbagħad ġejna biex nibdew kien hawn Massimo u tagħna qegħdejat u hekk u bdejna bil-mod il-mod. Bdejna nibbildjaw bil-mod u mbagħad jibdew ġejna naqal idejat waħedhom u Set inkompli naqabil bix-xogħol tal-ġibs ħalli nibdew għall-proċess taż-żeba'. Il-pasturi daw kienu tagħna n-nu tiegħi u mit is-sena l-oħra u dis-sena qatt nużalilhom. U aħna nużalilhom u biex inkompli tradizzjoni tagħna n-nu wkoll. N-nu kien jarma l-presepju d-dar u allura dis-sena qatt ħanagħmel il-pasturi tiegħu għall-każinu kollu.